Statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tindika li mill-bidu tal-2015 il-produzzjoni industrijali dejjem kienet ogħla mill-istess xahar is-sena ta' qabel. F'Lulju biss il-produzzjoni industrijali kienet 7.1% ogħla mill-ammont osservat sena ilu. Barra minn hekk, iż-żieda għal Ġunju ġiet riveduta l fuq għal 5% mill-ewwel stima ta' żieda ta' 3.2%. L-Uffiċċju tal-Istatistika jindika wkoll li fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena kien importat ammont rekord ta' makkinarju maħsub għall-investiment. Dan ifisser li fix-xhur li ġejjin il-produzzjoni industrijali tista' tkompli tikber għax il-kumpaniji f'pajjiżna qed iżidu l-kapaċità tagħhom. Skont figuri ta' dwana fl-ewwel 7 xhur tal-2015 l-esportazzjoni industrijali żdiedet b'20 miljun euro. Fost is-setturi fejn ġiet osservata żieda wieħed jinnota prodotti tal-ikel, il-farmaceutika, materjal stampat u makkinarju mekkaniku. Il-maġġor parti ta' din iż-żieda marret lejn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea. L-istatistika tirrifletti s-sentiment fost l-industrija kif espress fi stħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea. L-istħarriġ fawissu jindika li l-maġġoranza tal-kumpaniji tal-manifattura sostnew li se jkomplu jżidu l-produzzjoni fix-xhur li ġejjin. Qalu wkoll li se jżidu l-impjegati. Fi stqarrija l-Gvern innota kif mill-bidla fl-amministrazzjoni l-hawn diġà kien hemm żieda ta' 400 impjegat full-time fis-settur tal-manifattura kontra l-2000 sensja li kien hemm fil-5 snin ta' qabel. Il-Gvern żied jgħid li qiegħed isegwi bir-reqqa l-iżviluppi fil-qasam industrijali ħalli jkompli jsostni l-impenn li wera favur il-manifattura f'pajjiżna. Fix-xhur li ġejjin il-Gvern ser ikun qiegħed jieħu miżuri ġodda favur min irid ikabbar il-potenzjal ekonomiku ta' pajjiżna.